Il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK żammet ma' tradizzjoni waqt il-festa ta' San Ġiljan, il-patrun tal-kaċċaturi kollha, kif membri tagħha sparaw skrata ġvojta minn fuq il-Knisja Parrokjali ta' San Ġiljan. Din it-tradizzjoni ta' tigli sparat mill-kaċċaturi tmulura l-1985, 39 sena ilu, meta bdiet minn żewġ persuni, Aldo Zoppardi u Ninu Dalli. Minkejja dan sa minn żmien il-kavallieri kienet tiġi sparata forma ta' musketterija għall-okkażjoni. Maraja Mikallef, waħda mill-kaċċaturi li ħadet sehem fit-tradizzjoni tal-ħadd, stqarret kif din ukoll daħlet fil-kalendarju personali tagħha. Ġmitna nħossu qegħdin ġo komunità ma' nies li huma bħalna in-kaċċatura issa sentejn u dejjem imur mal-kaċċa missieri so jisti trabbi dejjem ġo fiha. Stqarrija tal-FKNK qalet li ta' kull sena dan ir-ritwal jiġi dedikat lil xi ħadd partikolari. Bis-saluta tmiem il-ġimgħa li għadda sar il-wieħed mill-fundaturi tal-Għaqda u ex-President tagħha, Joseph Scicluna, li miet nhar 14 ta' Wissu li għadda fl-umur ta' 92 sena. Kif sar anke fl-aħħar 9 snin għal din l-okkażjoni, l-FKNK rilaxxat ukoll numru ta' gamiem li jkun trabba minnha bħala parti minn proġett għall konservazzjoni tal-ispeċi.